Inselmilkom u nistedinkom għal mija u t-tielet riflessjoni tlet minuti mal-patri. Il-Vangelu ta' dan il-ħati fakkarna kem kien sabiħ il-Tempju. Tinsewx il-li kien il-Sultan Erod il-Gbir il-li ftit snin għabel it-twelit ta' ġesu kien beda u tem dan il-proġett straordinarju li jerġa jibni għal-kumdita' tal-lut sudditi il-tempju ta' Ġerusalem. It Anki letteratura barra mil-Bibja titkellem mil ġmiel tit verament sabiħ ta' dan il-tempju ta' Ġerusalem. Kull min kim madwar ġesu fil-Vangelu ta' dan il-ħat jistagġab dan il ġmiel ma ġesu il illi kollox kellu jidġarraf. Automatikament, Eh, min kien madwaru ħaseb mux tant fit-tmiem tal-Belt ta' Ġerusalem li fil-verità u storikament kellha saħ fis-sena 70 wara Kristu bil-erda anki tat-Tempju, imma moħħhom mar għall-aħħar tad-dinja. U Ġesu juża lingwaġġ li aħna nsejħulu apokalittiku kważi kważi l-lingwaċ li bezzana, anki ma matul is-sekli dan minn dejjem kien realtà. Ġesu jitkellem minn mart li jittieħed, minn terremoti, minn sinjali fis sema minn ġuħ koll affarijiet li id-dinja t minn zmien għal żmien. U li spess aħna xinn namlu esperienza taħħom fl-istoria taħna, naħsbu li juma il-sinjali tat-miem id-dinja. Ġesu kważi kważi uħodom mod naturali, u ma' illi li għandu misaxħu, forsi u ma' sinjal tal-imperfezzjoni, mux biss tal, tal umanità tal-bnedmin, imman ta' dinja illi bdiet u f-moment preċis Il-kif u meta ma' nafux u lan asanda tkun għal-menu skonġesu preoccupazzjoni tagħna. Ġesu insisti fuq ħaġa waħda li nibqgħu fidili leħf f'kwalunkwe ċirkustanza li naffaċċjaw mhux biss bħala individwi imma anke bħala knisja u komunità nisranija. Ġesu jitkellem minn persekuzzjonijiet, Ġesu jitkellem minn martirju, forse mhux tant il-martirju tad-dem, anke jekk dan sah, fħafna n-sara ma tudis sekli imma min martirju li huwa xieda ta' ġesu fil-ħajja sempliċi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Mhux ninkwetaw fuq l-aħħar d dinja u lanqas niġu meħuda minn ħafna teoriji illi jaddu minn żmien għal żmien f'kwalunkwe livell. Ġesu jistedinna biex mhux biss nikbru fil-fidi imma perseveraw fiha. Min iżom sħiħ sal axħar jgħidinna Ġesù, dan izalfa. Insalmilkom u l-mulej jatikom is